existíais, el Hayyam y a Sabiha. Wem hafna farijiet pozitivi madwarna. Un al museu ni promovo ni celebrau dak li u sabieħ. Imma ma nkunx saqija fl-art. Jekk ma nirrikonoxxix ukoll illi hemm diversi minna illi il-pejs tal-ħajja tant huwa tant jafas fuq l-ispallejn illi nibdew neqtew in-nifs nibdew mhux neqtew in-nifs imma neqtew qalbna. U hemm tentazzjoni li nibdew naraw iktar l-iswed milli l-abjad, iktar nkunu pessimisti milli ottimisti. U inti jkun ftit eżempji ejdu li ftejt. Mejn minna jiena ma isiba faċli illum biex jissokta jagħmel it-tajjeb. Min minna ma jsibix bħala sfida illi jfittex ħalli jagħmel dak li huwa sewwa, dak li huwa ġust, speċjalment meta nidħlu fl-isfera tal-ħajja pubblika tagħna. U tibda taqta' qalbik. L-omertà, l-omertà. L-omertà hija forma għamla ta' biża' illi min jinħakem minna ifisser illi qed jaqta' qalbu mill-ħajja. U l-omertà mhux biss iż-żumna lura milli nieħdu ċertu inizjattivi tajbin, iż-żumna lura milli inkattru it-tajjeb speċjalment dak li għandu jaqsam x'jaqsam mal-ġejt komuni, imma l-omertà qiegħda tant infidex illi qed issejb li l-mejn lanqas irid jikkopera mal-ġustizzja biex ikun hemm il-bun ordni fis-soċjetà. Jien qed nipprova naqra bħalma s-soltu nagħmel il-ħajja tagħna. Xi ngħidu mbagħad għall-ħajja personali tagħna ħbib tiegħi illi mhix nieqsa minn titxrejt u tbenġej. Jiena għandi f'moħħi il-ħajja affettiva tagħna llum. Hawn xi ħadd jista' jgħix mingħajr imħabba imma kemm hawn min ibati minħabba l-imħabba. Jien iġini f'moħħi il-ħajja nsejħla hekk tax-xogħol. Kemm hawn inċertezzi, insodisfazzjoni fid-dinja tax-xogħol. Eżisti jgħid dawn huma diffikultajiet illi qegħdin jafsu fuqek u fuqi. U ma nsemmix ukoll il-miskinità tal-imġiba etika, morali u tal-ħajja spirituali eżisti jgħid.
wafat illi naraħu bajnejna u ġveru. Illi maħniex immiddu l-pass li għanna immiddu. Imbad, għal minnek, meta aħna, ma jirni xiel nix nilħu ċertu livelli fil-ħajja morali, fil-ħajja spiritualitana, fl-okban sibu minn jatina minn uwizinna, minn jinkoraġina, juttost naqelew xi stangata oħra. Mhux dawn ma ftit eżempji. Ħalli ninkom tifhmu donodu il-vulnerabilità. Kemm aħna vulnerabbli. Kemm aħna tajfin. Kemm aħna fraġli eżistieri. Fizikament, psikoloġikament, etikament u anke spiritualment. Imma l-ikbar waħda tafu x'inej. Illi tbeżżana hemm min isejħilha om il-beżat kollha tal-bniedem hija l-mewt. Il-mewt hija realtà. U staqsi lil min ikun għadda ġarrab l-esperjenza tal-mewt fil-familja tiegħu. Waraw kif tara kollox niżel, jikkrolla. U tmur lek kull entuzjażmu tal-ħajja eżisti. Jena ma nixtiex biss nitkellem fuq il-mewt fizika. Hemm esperjenzi ta' mwiet oħra. Hemm dik li nsejħilha l-mewt interjuri, meta l-bniedem fiżikament ikun fuq saqaħ, imma ġewwa fih ikun mejjet. Forsi jkun ilu jaqilu wies jaqla daqqiet ġol l-istonku tiegħu. Forsi jkun ilu wies isofri. U fl-aħħar jgħid issa nintelaq. Jien għandi f'moħħi il-mewt soċjali tagħna ħbib tiegħi. Għax kemm aħna massa, massa, imma kapaċi noqtlu n-nies u kapaċi neskludew, neskludew lill-individwi u kapaċi għamil u fostna nafu ħana li jħossu mejjed għas-soċjetà. Dawn huma l-biżijiet, eżistijaj, dawn huma l-biżijiet. Imbagħad hemm il-mewt ekklesjastika, il-mewt fil-Knisja. Għax anke fil-Knisja kapaċi noqtlu n-nies. U min forsi ma jkunx irnexxielu jilħaq ċertu ideali, ċertu valuri fil-ħajja tiegħu, fil-ħajja relazzjonali tiegħu, faċli issejk min joqtlu. Jew joqtolha. U jiskomunika jiġi jaqtaħħa minn mal-komunità. Għaliex qed nitkellem fuq dan l-aspett tad-djufija eżistijaj. Għaliex aħna llum qegħdin nagħmlu festa lill-ġorġi tagħna. Illi jien naħseb xi drabi tant intellew ħan fuq illi jkun unreachable. Min minna jista' jilħaq il-kwalità tal-ħajja li kellu San Giorgio.
mentre jekk aħna nieqfu nirriflettu ftejt, nindunaw illi din l-istilla tal-Kappadoċja għalkemm illum tiddi u tilma bid-dawl tagħha. Meta kienet fid-dinja, meta kienet bħalek u bħali. Għaddiet minn momenti ta' djufija. San George kellu dawk il-momenti ta' toqol fuq spallejh għejdu liftej. Intom taħsbu li għalih kien faċli illi xi niddeċieda li qassam il-ġid kollu li kellu tal-familja li fora. Intom taħsbu li għalih kien faċli dan x'inqal isma jiena rrid immur kontra l-edit ta' Diokleziano. Anzi, intaqtaħulu fiċċu. Ma l-għam biex faċli. Intom taħsbu li għalih kien faċli illi ma kellux dak il-momenti ta' trepidazzjoni xejn sema l-kundanna tal-mewt, tal-martirju tinstema fl-awlej tal-imperatur. Għaliex? Għaliex kien Kristjan. Għaliex kellu it-twemmin f'Ġesu Kristu. Ma taħsbawx li kien xi ftit delos meta hu iġġieled tant, tħabat tant biex jakkwista l-libertà reliġjuża għal-komunità nisranija u ma nnexxilux. Jien naħseb illi San George altru li jifimna. Meta aħna llum qegħdin nippreżentawlu lil bniedem lill-komunità nisranija u lis-soċjetà tagħna illi għaddejja minn dawn il-momenti ta' skoraġġiment taqtih il-qalb. Imma jien illum irrid indur fuq San George tagħna imlibbes kif inhu dik l-armatura tal-qawwa. U nitolbu ħalli lilna jikkonvinċina biex ma nċedux qudiem il-qtieħ il-qalb qudiem dak li jista' jaqtalna n-nifs imma fuq l-eżempju tiegħu u bl-interċessjoni tiegħu aħna nitolbu id-don tal-qawwa, id-don tal-fortitudini eżisti jgħid. U din hija l-bxara t-tajba li rrejt inwaslilkom f'din l-għodba sabiħa lilkom u l-Knisja tagħna kollha kemm hija. Għamu l-qalb, għamu l-qalb. Il-vulnerabilità, id-djufija, il-fragilità hija parti mill-ħajja. Imma stinkaw u jtolbu lil Alla ndierek biex jagħtiku id-don tal-qawwa. Il-Papa Franġisku fl-eżortazzjoni apostolika il-ferr tal-Vanġelu għandu paragrafu sabiħ ħafna għax jgħid waħda mit-tentazzjonijiet il-kbar tal-bniedem tal-lum hi meta li kapaċi tifka il-ħajja u tisraqlu il-kuraġġ tafu xejn li ħosruhu mirbuħ fi kliem ieħor li jaqta' qiesu dik tentazzjoni kbira. Għalhekk il-Papa jgħid din hija waħda mir-raġunijiet għaliex fid-dinja tal-lum kapaċi ninħabbu lill-pessimiżmu
kapaçtim, inkuvnu buçna, inkemmeş, aşimdeya. Aliyeş, tayna isna, liyahna, minkeyya liyahna. Dayfin, ahna kapaçey, nimşu trikulla lanna uddim. Ezistiyeyim. U Francisco jkomplijajt illi jekk aħna nibdew nmiddu l-ewwel passi tagħna imma nkunu b'nofs qalb, b'nofs qalb għax m'għandekx qalb, m'għandekx kuraġġ, allura jgħidilna l-battalja diġà nofsa mitlufa. U jien ma ridkomx illi l-battalja personali tiegħek, il-battalja tal-familja tiegħek. L-sfidi li għandna bħala soċjetà ma naffrontawhomx bil-qawwa eżistijiet. Fuq l-eżempju ta' San Giorgio li llum qed nagħmluhlu din il-festa solenni. Iva eżistijiet. Dan kollu jien napprezzaw kemm għandna bżonn id-don tal-qawwa. Id-don tal-qawwa. Platon, filosofu ta' qabel Kristu, tafu x'jgħid illi l-qawwa hija meħtieġa biex l-istat ikun solidu. U daqstan tieħor iċ-ċittadejn ikun sħieħ. Kien Sant'Ambrogio illi beda jitkellem għall-ewwel darba dwar il-virtù tal-qawwa. Ma ninsewx illi l-qawwa hija wieħed mill-erba' virtujiet kardinali veri li fuqhom iddu il-ħajja tal-bniedem. U San Tomas, meta jitkellem dwar allura il-virtù tal-qawwa, tafu kif jiddeskrivih? Żewġ espressjonijiet. Aggredi perikola tibżax mill-periklu, tibżax mid-diffikultajiet. Imma affrontuhom, affrontuhom. U jkompli jgħid oħra frażi oħra bil-Latin, sostenere mala tibżax quddiem l-isfidi, quddiem dak li jista' jbeżżek, għax ħafna drabi jeżistijaj. Aħna neqdew qalbna quddiem id-diffikultà. Alla ħares, alla ħares. San Giorgio tagħna beża quddiem it-tebbida ta' Diokletian. Alla ħares San Giorgio tagħna u l-żara ta' żmienu ma kellhomx fiduċja f'din il-qawwa għax kieku ir-reliġjon tan-Nazzareno ma waslitx għandna. U l-katekiżmu tal-Knisja tagħna meta jitkellem dwar il-virtù tal-qawwa jgħid din tagħtina s-sodezza, s-sodezza x'ieħli xtu taraw qasma tixxejjer ma' Grech. Il-katekiżmu jgħidilna bil-virtù tal-qawwa aħna nsibu id-determinazzjoni ħalli nkomplu nfittxu u nagħmlu dak li huwa tajjeb. U jien dak li nixtieqkom dolu. Blajnuna ta' San Giorgio. Illi intom eżistijej. Tiksbu s-sodezza. U ma teqtewx qalbkom ikollkom iktar determinazzjoni biex it-tajjeb li temnu fih tarawh jitwettaq fil-ħajja tagħkom, fil-ħajja tal-familja, fil-ħajja tas-soċjetà tagħna.
biex intu jien ikollna id-don tal-qawwa hemm kondizzjoni waħda tafu x'ingħid. Il-Kardinal Martini jgħid illej id-don tal-qawwa huwa id-don ta' min jaraf li huwa dajjef. Ħa nerġa' ngħidha għalija. Don tal-qawwa huwa don ta' min jammetti li huwa dajjef. U forsi għalhekk tonqosni l-qawwa ħan nitkellem għalija. Forsi għalhekk is-soċjetà tonqos l-qawwa. Għaliex ci vuole biex nammettu li aħna tajfejn. Imma Martini ma laħħiex minn żniedu din dis-sentenza. Martini jafx qal santa l-ittra tiegħu lill-Kurintin it-tieni waħda. Fejn San Pawl jgħid jiena qawwi meta jiena tajjeb. Fissru wieli f'tejdej. Jiena qawwi meta jiena tajjeb. Paolo kompliej, allura jien niftaħar, isimewa, jien niftaħar, bid-debolizzi tijaj. Għaliex id-debolizza tijaj, is-sejr tinda fejn jammar Alla. Jien konvint, illi San Ġurġtana kellu dawn is-sentimenti u dawn il-konvinzjonijiet. Ma kienx xi ġigant, ma kellux kwalitajiet superumani inkella il-Knisja tiżbalja titpoġġi ulna bħala modell. Kien bniedem bħalna, imma kellu dawn il-konvinzjonijiet. Għax meta San Pawl jgħid jien niftaħar bid-debolizzi tiegħi. Għax id-debolizzi tiegħi jsiru tinda fejn jammar Alla. Tafu x'kien qed jgħid. Qed jitkellem ix-xekena, intom tifhmuni, assessin. Ix-xekena. Ġifieri fejn? Għall-poplu Ludi kien il-preżenza ta' Alla, tal-glorja ta' Alla. Jew kien ma jafx x'inhu jgħid, jew inkella altru li kien bniedem mirfrut mill-Ispirtu San Pawl, u hekk kien. Iva jista' jgħid. San Pawl mhux qiegħed jagħmel xi eloġju għal dak li huwa ħażin ta', mhux qiegħed japprova l-miżerja id-djufija. Imma San Pawl qed jgħidilna illi aħna nistgħu inħadnu nilqgħu il-qawwa ta' Alla issa mhux il-qawwa li ġejja minna l-bnedmin. Jekk aħna qum li biżejjed illi nammettu id-djufija tagħna. U jekk aħna jkollna din il-qawwa ta' Alla fina kapaċi nagħmlu li ġubijiet li wettaq il-patron tagħna San Ġorġ. Eżistih. U meta qegħdin nitkellmu mid-debolizzi li jitkellem Pawlu fuqhom li min huma, forsi jien nasal biex nifhem nara bniedem magħquls, bniedem maqtan bil-bejs tal-ħajja. Forsi nasal biex ngħid imma Alla ma jinsieħx. Alla qiegħed miegħu. Imma hemm debolezza oħra illi tajjeb nagħtu kasa li għal Alla mhijiex lanqas indifferenti.
hija d-debolizza spirituali. Debolizza spirituali. Taf xetnej, firim meta en id-dnub. Meta en il-vizzju. Meta mux bissem id-dnub, immem l-abitudni ta' d-dnub. Fis-sens naqam in-qom, nerġa naqam, nerġa n-qom. Din id-djufija wkoll qed jikkontempla. U f'din id-djufija wkoll hemm tidher fl-aqwa tagħha il-qawwa ta' Alla. Martri ieħor insemmilkom teologu tal-Knisja tal-Aqwa Mifruda tal-Protestanti Bonhoeffer. Bonhoeffer jgħid li meta aħna nagħmlu xi ħaġa u naħsbu li Alla se jridawwar għajnejh minn fuqna għax inġagħluh jistħi, jien naf x'qed ngħid għalija naturalment. Meta aħna nagħmlu xi ħaġa u naħsbu illi Alla mbagħad jitlaqna għal rieħna għax ma għadniex tiegħu, Bonhoeffer jgħid. Taqtax qalbek. Dawk huma momenti fejn Alla l-imbierek jinduna bil-ġerħat tiegħek, bil-limitazzjonijiet tiegħek, bil-vulnerabilità spirituali tiegħek u jidħol minn dak il-bieb ħalli jdewqek il-qawwa tiegħu. Mhux bir-raġun. Dolodu nishtieq namlilkom kuraġġ eżistijek poplu tal-la. Għax ħafna drabi dan huwa wkoll toqol illi lilna jaqtalna n-nifs jiskuraġġina it-taqlilna l-passej fil-mixja tagħna spiritwali. Għamlu il-qal għaliex kif jgħid is-salmista f'Psalm 117. Kemm swieli mulej li inti aqqistni. Kemm swieli mulej li inti aqqistni. U ġarni ngħaddi minn dawn il-momenti tad-djufija. Nsemmilkom eżempju. San Bernard, San Bernard, l-istoriċi jgħidu li mawx monaku ieħor illi kellu ħajja attiva u ta' suċċess da' San Bernard. Ma ftit jafu illi wara ħajja apostolika intensa San Bernard jgħaddi minn krizi spirituali u eżistenzjali tant li talab li joħroġ sena mill-kunvent. U f'dik is-sena huwa jagħmel l-esperjenza tal-vulnerabilità tiegħu, tad-djufija tiegħu, imma fl-istess ħin l-esperjenza tal-qawwa ta' Alla, tal-grazzja ta' Alla, tal-miserikordja ta' Alla. U allura joħroġ b'espressjoni San Bernard li beqgħet tidwi optimata infirmitas, djufija mixtieqa. Hawnx ħadd minnkom li jixtieq li jkun dajjef. Jien m'inhiex naw, biex ma taħsbux li jiena xi ħjar minnkom. Imma l-bniedem tagħna qed insemmilkom San Pawl, qed insemmilkom San Bernard, joħorġu b'din l-espressjoni. Jiena nifraħ bid-djufija tiegħi. Optimata
infirmitas u dawn ma espressjonijiet eżistijaj li jien ma nibżax impoġġihom fuq il-fum tal-patrun tagħna San Giorgio. Għax jien narah uman fost il-bnedmejn. U jekku għandu storja glorjuża għaliex għaraf aċċetta id-djufija tiegħu. U bħal Pawlo seta' jgħid jien nifraħ bid-djufija tiegħi. Jiena qawwi meta jiena dajjef. Bħal Bernard seta' jgħid optimata infirmitas. Eżisti jgħid? L-istorja ta' madwarna li titkittibni u lilkom bil-raġun dolodu iġġibkom daqxejn f'tubju x'inhu jgħidilna Don Mario dolodu. Għaliex l-istorja ta' mbagħad x'tgħidilna? Tgħidilna minnu potenti, minnu aggressiv, minnu arroganti, minnu violenti, dak għandu treq miftuħa. Ma bil-mod, l-apparenza tinganna. Eżisti jgħid. Min għandu triq miftuħa? Min jemmen fil-violenza jew min jemmen fil-non-violenza? Min jemmen fil-qawwa li ġejja mill-bniedem jew min jemmen fil-qawwa li ġejja minn Alla? Eżisti jgħid. Hija grazzja. Hija grazzja. Illi Ġorġi tagħna kien dajjef bħal bnedmin minn l-oħra għax seta' jġarrab jesperjenza il-qawwa ta' Alla illi jħobbu. Hija grazzja li jintu jien ngħaddu minn momenti tqal fil-ħajja u nħossuna malat qara teqtew qalbkom narġa' ntennilkom dolodu. Wirrid ngħid, hija grazzja għall-Knisja, ħbib tiegħi, anki għall-Knisja. Jien niddispjaċini. Meta fostna tbaqalna min jaħseb li l-Knisja tkun b'saħħitha meta hija Knisja trijunfanti. Dik mhix il-Knisja ta' Kristu. U jekk aħna għaddejjin minn żmien, mhux fl-Ewropa kollha kemm hekk. Tajjeb. Fejn il-Knisja tidher li qed tagħmel l-insuċċessi? Fejn donnu n-nies qed inħossu? Fejn it-talim tagħha mhux qed isib widin? Fejn hija sterili? Sterili. Donnu m'għandix ulid ġodda. Dik tista' tkun grazzja. Tista' tkun grazzja. Għaliex ninsew l-armatura umana inneħħu il-qafas li mbena snejn uman u nħallu l-grazzja tal-la tidher u nħallu l-qawwa tal-la tidher. Imma kedin ta' ara taħsbu li hija lezzjoni ħafifa għal ħadd minna. Il-qawwa tal-la taħdem fuq mejn jaraf iċ-kunija tiegħu. Għandikom eżempju mill-iskrittura biex inxebħu ftejt anke ma' Ġorġi tagħna. It-tnejn li kellhom esperjenza fl-armata. Gideon, li nsibu dwaru fil-ktieb tal-imħalfejn, fil-ktieb fil-kotba ta' Samwel. Gideon ukoll Alla sejjaħlu u talab minnu li joħodha kontra eżerċitu numeruż. Imma Gideon imur għandu jgħidlu imma mulej, jien kif nista' nsalva lill-Iżrael quddiem dal-għadu li qed jippersekwitana bitlet mitruħ biss? U l-anġlu tal-mulej jgħidlu il-qawwa li hemm fejk hija biżejjed. Ma
ma kienx qed jgħidlu għal xi karisma tat-tmexxija li huwa kellu, ma kienx qed jgħidlu għal xi qawwiet li huwa kellu, imma lil Gideon kien qed ifakru l-anġlu tal-Morej, inti jemmen fil-qawwa li ta' kalla u kapaċi tirbaħ. Jien nistħajjel li Gideon kellu weku fid-dneħ dak li mbagħad tenna iktar tard qaw. Meta qal, meta qal li l-grazzja li tajtek hija biżejjed għaliex il-grazzja titer fil-qawwa tagħha fejn hemm id-dajjef. Saqaw, dejjem fl-itter tiegħu il-Korintin. Il-grazzja ta' Alla hija biżejjed għax dik tidher fil-qawwa tagħha fejn hemm it-tjufija. Għażis hija, għażis oħti. Int li għaddej minn xi forma jew oħra ta' tjufija. Għamil il-qal. U ħalli lil San Giorgio Dolodo itennilna dak li qal Gideon, dak li qal Paul. Għax ukoll nistħajja. Illi San Giorgio kien imur quddiem Kristu u fit-talb jgħidu imma jien kif nista' neħodha kontra dall-imperu pagan, kontra dall-eżerċitu li qed jippersegwitana. Bil-mulej kien jgħidu imma inti jemmen fil-qawwa tal-grazzja li hemm fejk. Iġġi biex fix-xejn għax il-grazzja tiegħi tidher fejk fejn hemm id-dajjef. Eżistir. It-tjufija, it-tjufija. Is-sejr locus theologicus. Ġifieri is-sejr okkażjoni fejn tidher il-preżenza u l-azzjoni ta' Alla. Tibżax tgħix din l-esperjenza. It-tjufija is-sejr epifanija fejn tidher il-glorja ta' Alla. Eżistir. U dan nista' napplikah għal San Giorgio ta' speċjalment meta wasal għal martir. Il-martirju ta' Giorgio kien locus theologicus, kien epifanija fejn deret taħdem l-azzjoni u l-preżenza ta' Alla fit-tjufija tiegħu fejn deret il-glorja ta' Alla. U hekk ukoll jekk aħna nemmnu eżisti jgħid. F'dak li jgħid Pawlu lill-Korintin, Kristu miet minħabba it-tjufija tiegħu. It-tjufija mhux intu jien biss inġarbuha, anke li tent Alla jgħid Pawlu. Kristu miet minħabba t-tjufija tiegħu. U għax miet minħabba t-tjufija, jien u jien m'għandniex biex neqtew qalbna meta aħna tajfejn. Eżistir. Indur fuqek, Aziz, patron tagħna San Giorgio. Għaddew 175 sena minn meta l-istatwa artistika devota tiegħek iżżejjen mhux biss dan it-tempju lill-beltna u l-għawdix tagħna. Min jaf matul dan il-175 sena kemm nies serħu il-ħarsa t'ila tagħhom fuqek, kemm korbu quddiemek, kemm talbuk l-għajnuna. U inti biskiet tiegħek fakkartum għaddejtilhom dan il-messaġġ. Ara teqtew qalbkom mid-djufija tagħkom. Talmu ipperseveraw fis-sabar għaliex il-qawwa ta' Alla mhix ħadd iġi dieqsa minnkom. U allura San Giorgio, anke llum meta għandna fostna
din il-relikwa insinjej tad-drieħ tiegħek nitolbuk għatina imbattatura il-qudiem newlilna lejt tiegħek biex taqlana minn dawk il-momenti taqtieħ il-qaħ ħalli mhux biss aħna poplu tal-la inkunu mżejnejn b'dejn il-kurazza l-armatura tal-qawwa u tal-kuraġġ imma kif inudmirna nagħtu dan il-Vanġelu tal-ferħ lis-soċjetà ta' madwarna ikun infaħħar Ġesu Kristu.